Bidejkom aħwa, come on everybody. Ġu ħalmulew ġat għandu ġu il-kelma l-lejla. Halleluja, gloria għal Ġesu. Kulħadd jgħid warajja minn qalbek issa stess, halleluja, naf li tgħidli kemm ħandu npoġġu dak exercise. Ejlek titlob ke għandi bżonn imur nagħmel exercise, mhux għalhekk qed nagħmlukom exercise. Kulħadd jgħid warajja din hija l-kelma tal-la, hija kelma qaddisa, hija kelma ħajja, hija kelma li ħarġet minn fom Alla nifsu. Mule qaddis, niftaħ qalbi u moħħi għal-kelma qaddisa tiegħek u niddikjara li għattu għat iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar Aziz, Spiritu Santu, awtur ta' din il-kelma ħajja, kellimni għatini revelazzjoni u għamel minni dak li trid int. Grazzi tal-fejqan, grazzi tal-ħelsin u grazzi tal-salvazzjoni. Niddikjara li jiena nirċivi l-kelma u għattu għat iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fil-ktieb ta' Mattew. Din hija t-tieni lezzjoni, propja hija id-disa lezzjoni fuq il-fejqan, imma part 2 fuq it-talim fuq l-awtorità tagħna fuq il-Mart. Fuq il-Mart. Kemm minnkom ma kontux hawnhekk nhar l-erba' li għaddew, u lidejkom. Ma kontux hawnhekk nhar l-erba'. Wow, smoking. Għallu idejkom sewwa nara nerġgħu, ma kontux hawn l-erba'. Kważi nofskom. It's amazing. Notajta ta' di, għandna knisja l-erba', għandna knisja s-sibt u għandna knisja l-ħadd. Xi darba kont naħseb li qed nirrepeti, ma m'għandux nirrepeti, għal ħafna nies ikun għandu l-ewwel darba. Għadha kliġu, dejjem ikun qed nirrepeti, ma praise God, hallelujah. Thank you Jesus. All right. Mela fil-ktieb ta' Mattew, morru fil-ktieb ta' Mattew 28 l-ewwel qabel kollox. Għal dawk li ma smajtux il-messaġġi l-oħrajn fuq il-fejqan, idin il-biċċa kbira minnhom idin fuq il-YouTube, fuq il-channel tagħna li jismu River of Love Malta, u dawk li għandna bl-Ingliż ukoll għandna River of Love Malta English, għandna tal-events, River of Love Malta Events, għandna wkoll dawk tal-guests, River of Love Malta Guests, għandna xi 6 channels infatti, għandna Plus Nations for Christ International, għandna ħabbejtek, għandna tiegħi Gordon Ġomanxew, għandna ta' Marjella. Hemm xi 7 channels għandkom. U bħalissa live streaming, u bħalissa live streaming, reġa, illallu. Wow, praise God, hallelujah. Gloria mulle, infatti kena bosta minn nies li anka jiġu għaw illum, l-ewwel bdew jarawna fuq l-YouTube. Bis-serjetà, gloria mulle, għara kemm huwa importanti li tinvesti f'daw l-affarijiet aħwa, kemm hu importanti. Gloria għal Ġesu. Amen. Mattew 28, skrittura li anka ma tkunx qatt qrajt il-Bibbja ġeneralment tkun smajt bija. Vers 28, vers 16. Il-11 id-disċipli telqu lejn Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubidaw. Xi ġimgħa ilu għedtilkom tiftakar xi ġimgħa ilu kien hawn bosta nies li fiequ anke l-erba' kien hawn bosta nies li fiequ. Grazzi Ġesu. Kemm hija sabiħa li tara l-fejqan regolari. Issa mhux dejjem bil-forsi ikun hemm ħili. Jiena nemmen il-mulej fejqa dejjem. Ġifieri qatt għandek bżonn nitlob għalik jiena, nemmen li inti fil-preżenza Alla tfiq. Jekk inti tonora l-kelma Alla inti tfiq għax il-kelma Alla waħedha tiġa midluka bil-qawwa Alla. The word of God by itself, if you really receive it with an open heart, the word of God by itself will heal you. Bis-serjetà nilkom. Imma xaġa kemm hija xi ħaġa sabiħa u ta' unur li aħna naraw nies ifiqu ta' spiss u nies jinħelsu, nies jagħtu ħajjithom il-mulej u tfal iwersqu. Għaliex meta jwersqu tfal niggustawha meta jwersqu l-kbar le? Mhux xorta twerżiqa. Hallelujah. All right. Mela, qed nitkellmu fuq l-awtorità tagħna fuq il-Mart. Ħasasikom mistoqsija. X'inhi awtorità? X'inhi awtorità?
Il-kelma awtorità, ħanużaw il-kelma tal-Bibja l-ewwel net. Il-kelma exousia, li tfisser, jekk antom qed tagħmlu qed tieħdu noti jkdbu għadi. Il-kelma awtorità tfisser dritt, bl-Ingliż right, dritt, tfisser privilege, tfisser forza, tfisser qawwa u tfisser saħħa. Issa, ħanejdulkom revelazzjoni li di ma tibtix fuq il-Strong's Concordance. Il-kelma awtorità fil-Bibja hija dritt u privileġġ moti id-delegat lilek għax għandek relazzjoni mal-Alla. Issa, ħut minnkom forsi smajtu għadin li għandu jkun relazzjoni mal-Alla. Imma kull meta jkun hemm awtorità id-delegata, irid ikun hemm one awtorità kbar. Din importanti. Ma hemmx awtorità li tagħti l-awtorità li nfusa, li fisa. Ħlief Alla. Dik jgħidula awtorità intrinsika. Kwalinkwa awtorità oħra fid-dinja u fl-univers u fil-kreazzjoni kollha dejjem hija awtorità delegata. Alla m'għandu bżonn il-ħadd biex jagħtih l-awtorità. Mela l-anġli, is-serafini, l-arkanġli, l-apostli, l-qaddisin kollha tad-madwar id-dinja matul iż-żmien kollha dawk li jissejħu bl-isem ta' Ġesu Kristu, verament, għandhom intu kolaw anke kilek fil-mulej ġurnata, anke kilek il-mulej sija biss, għandek l-istess awtorità li ġiet mogħtija l-akbar apostol li qatt mexa fuq din l-art. Imma diżhom ma' moħħok, iżmawni aħwa. Għax jiena s'issa ngħidilkom minn punto di vista ta' x'inhu reali minn lat legali. Fid-dinja, ħanoddu l-kattolċi, il-protestanti, l-ortodossi, l-evangeliċi, pentekostali kollha f'daqqa, jekk impoġġuhom f'pakkett hawn madwar 2.3 billion li jgħidu li jemmnu fi Kristu. Bosta minnhom ħajkunu anke biss jemmnu għax hekk imdorrin bħalma ntqajt ma' wieħed illum, sweet, ħallu, imma mbagħad iġi jgħidlek jiena ma nemmix fl-infernu l-ġenna, mela mhux Ġesu l-istess tal-Bibbja, Ġesu ieħor li inventajt int. Sewwa? Jiġifieri qed ngħidlek b'mod loosely, hemm madwar xi 2.3 jew xi viċin kważi 3 billion li taqqad id-denominazzjoni kollha suppost jgħidu li huma ta' Kristu. Kieku hemm li bin-nar tal-Ispirtu Santu. Kieku il-kelma laqqas li tal-Iżlam ma tissamma aktar fid-dinja, li biss, daqshekk li sparixxi. Kieku 3 biljuni u ma ħuġġiġa bin-nar għad-dis tal-Ispirtu Santu. Anyway, u ta' kwalinkwa reliġjon falsa oħra li tiċħat id-divinità u l-persuna ta' Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj li miet irxoxta bil-qawwa talla. Anyway, u kull terija falsa oħra li ġej mill-infern. Anyway, ejja nkunu ġenerużi llum. U hemm 2 biljuni u nofs Kristjani. Daw kollha wirtu din l-istess awtorità. Kollha kull wieħed minnkom għandkom l-istess awtorità. Imma żamma f'moħħok li jekk trid vera tesperjenza din l-awtorità mhux biss kun taf biha hawnhekk head knowledge jgħidula, trid tkun taħt awtorità x'mhemm ħadd li jista' jeżerċita awtorità mingħajr ma jkun taħt awtorità. Qed tifhmu għadi aħwa? Ma ħadd hawnhekk għandna fil-komunità għandna madwar 3, 4 u 5 pulizija. Ħansaqsi wieħed mill-ħbieb tiegħi pulizija. Brother, inti illum Karmela wkoll, għandna Karmenu hemmhekk. Min iktar? Inti llum mhux qiegħed fil-uniformi tal-pulizija. Inti għandek awtorità ta' pulizija bħalissa?
anka mela mhix ħatoddi. Għalkemm tgħod sa ċertu punt. Imma, jekk inti toħroġ minn pulizija tibqalek l-awtorità tal-pulizija? Għax kun tlaqt minn taħt dik l-awtorità. Eżatt, tieħu l-ġurament li inti pulizija dejjem prattikament. Jekk inti tiġi rilisjat? Sewwa. Eżatt, mela jekk ma jaqpax mat-tim ma jaqbalux awtorità. Wow, this is good. Imma issa ħanetkellmu għax inkellem spiċċaw niftu għawiz. Li qed ngħid jiena di, il-pulizija jeżerċita awtorità mhux tiegħu imma ta' xi ħadd ikbar minnu. Il-gvern. Issa kull ċittadin tas-Saltna għandu awtorità tal-gvern tas-sema. Kull wieħed. Għal-Kristjani qed ngħid bħalissa. Eżatt, il-liġi, eżatt, ma' għalik. Amen, il-liġi, ġifir, il-liġi dak il-pajis. Saħna taħt il-liġi tas-sema. Il-Kristjan jeżerċita u jopera taħt il-liġi tas-sema. Mela kulħadd jgħidha warajja biex jiena neżerċita awtorità, irid inkun taħt awtorità. Din hija importanti għax jekk aħna nemmnu u jiena nemmen u konvintissimu li l-mart ma jiġi qatt minn Alla u jiġi dejjem jew dirett jew mod indirett mill-għadu biex jiena neżerċita awtorità fuqu irid inkun taħt awtorità li ttini l-fejqan. Awtorità tal-fejqan, awtorità tas-saħħa. Qed tifhmu? F'kull erja tal-ħajja tiegħi irid inkun f'awtorità, irid inkun sottomessa dik l-awtorità. Qed tifhmu? Issa. Ġesu qal jiena nagħtikom, jiena rċivejt fil-ktib ta' Mattew Ġesu vers 19, Ġesu resaq kellhom qolhom li ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela li din l-awtorità ġiet mogħtija lili. Issa jiena ħantija lilkom. Qed tifhmu? Kemm minnkom inti ta' Ġesu Kristu, għal idejk jekk inti ta' Ġesu Kristu. Din l-awtorità ta' Ġesu hija tiegħek. Mhux l-awtorità tal-pastor jew tal-apostlu, l-awtorità ta' Ġesu. Kull organu f'dan il-ġisem tiegħi jopera bis-sinjali u jopera bis-signal, sansi mhux sinjali, bis-signal li ġej dejjem ir-ras. Jekk taqta' dal-ġisem minn mar-ras, dal-ġisem ma jibqax għal ħajja. Allura kull awtorità, kull ħajja li għandu dan il-ġisem ġejja mir-ras. Kull organu li hemm fil-ġisem ta' Kristu ġejja mir-ras Ġesu Kristu. Qed tifhmu ħwa. Issa subajja żgħir ta' saqajja li qatt ma naħseb fuq miskin. Qatt ma ngħidlu hello, qatt ma nkellmu, qatt ma nixxejki, qatt ma noħodlu bidej. Tifhem? Imma għandu l-istess awtorità. Per eżempju, bħal mnieħri li jaraw kulħadd il-ħin kollu. Li nxom nużax ħafna. Tifhem b'għajnejja nużhom ħafna. Kważi naħseb ix-xam forsi l-iktar li nużaw għaliex għax għajnek tista' talgħu minn madin tibqa' xhom. U widnejk tista' forsi ma tibqa' xhom. Allura kemm minnkom ġieli qomtu f'nofs tal-lejl u tibdew xommu xi nar. Ma rajtux għajnekom għal ma xhom ċertu xammejtu għax in-nies kontinwament qed jaħdem għalax ma ġekkax kont tmut. Sewwa? Mela l-awtorità sakemm inti konness mar-ras dejjem tibqa' taħdem. Amen? Mela meta xi ħaġa fil-ħajja tiegħi, issa nitkellmu fuq il-fejqan. Meta jiena xi ħaġa tiegħi mhux qed topera sewwa, jiena qiegħed konness sewwa mar-ras. U ħanitkellmu daqsxejn irid insemmiha wkoll bil-fors illum, ukoll mal-kumplament tal-ġisem. X'jiġifieri? Tiftakar xi ġimgħa jew tliet ilu kellimkom fuq kif l-anġli telqu minn posthom, Ġuda telqa minn postu kien hemm bosta nies fil-bulej, fil-Bibja li telqu minn posthom. Mela inti titiżomm żewġ affarijiet. Sewwa relazzjoni tiegħek mar-ras u sewwa relazzjoni tiegħek mal-komplement ta' dan il-ġisem. Jekk nitkellem fuq organi. Qed tifhem qalbi ma tistax għal bżonn tiddeċidiet biex jien naf tmur ħdej żokra.
Għax imbagħad ma tistax taqpa' topera bl-istess mod. Tiġi out of line li tkellimna kemm il-darba ta' divine alignment. Jekk jiena u inti rridu noperaw f'awtorità assoluta dejjem, tibqa' dejjem sottomess lejn ir-ras u f'armonija mal-ġisem. Amen? Alleluja. Mela, morru fi ktib ta' Luqa, xedna li hija awtorità, hija seta, huwa dritt, huwa privileġġ, huwa qawwa, hija forza, hija saħħa, hija qawwa, potenti, u dejjem hija, ħanida bl-Ingliż, it sounds, it always springs out of knowing someone higher than you. Issa, fis-saltna, kull ma jseħħu jisir dejjem springs out, issir, għax int jgħat f'patt ma' xaħat. Illum kod ngalmu l-xaħat, Mario Kimmijaj u Edmond. Fejn jgħatlu inti kieku jiena, niġi d-dartijak nejlek jiena raġel tajjeb, jiena ma' tilt-il-ħat, jiena ma' saqt il-ħat, u millum il-qoddim jiena ħanni muvi għandek, ħanni bda nejx għandek. Klu inti tħallini? Ovvjament li le, għax ma jafnix, m'għandix relazzjoni miegħu. Laqs li kieku jiena ma' nħalli l-ħat, l-istess ħaġa. Aħu, entom taflu għalli Alla huwa esklusiv, mhuwiex inklusiv. Tafu li Alla huwa esklusiv. Taf li Alla ma jħallix il-kulħadd jidħol il-ġenna. Tafu li Alla ma jħallix il-kulħadd jidħol il-ġenna. Tafu min ħajidħol il-ġenna? Min għandu relazzjoni miegħu. U dawk li għandhom relazzjoni għandhom patt u għandna tom dritt seta u qawwa biex joperaw fis-smu. Halleluja. Mela Luqa kapitlu 9, għanibdew 10 l-ewwel. Vers wieħed malaj. Sejjaħ 12 madwar u tom qawwa bil-Malti hawnhekk jgħidlek qawwa. F'ċertu verżjoni bl-Ingliż, anka fil-King James jgħidlek power. Però dik il-kelma fil-Grik hija exousia, mhux dunamis, għax ġeneralment il-kelma dunamis hija l-kelma propja qawwa. Hija l-kelma exousia li tfisser dritt, seta. Tom is-seta fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. Mela s-seta li Alla tagħhom, Ġesu Kristu li tagħhom, is-seta. Ħanilkom xi ħaġa, tafu li hemm differenza bejn seta u qawwa? Ngħidilkom x'iktar importanti? Is-seta u qawwa l-iktar importanti? Ħannara. Dik meta aħna nagħmlu hemm kors fil-Bible College tagħna jismu The Believer's Authority. U nagħlem fuqha. Jiena nemmen, kemm minnkom temnu li l-qawwa aktar importanti, għal jdejkom, il-qawwa. L-eksussja ġifieri, il-qawwa talla dik. Kemm minnkom temnu li l-seta hija aktar importanti. Kemm minnkom temnu li t-tnejn l-iktar importanti. Ħanejdu hekk. It-tnejn huma importanti, imma l-iktar is-seta jew il-qawwa. Seta. Is-seta hija l-iktar importanti. Tidnejlek għaliex is-seta hija l-importanti? Għax jiena jekk nopera bis-seta u bl-awtorità m'għandix għalfejn kub saħħti jiena, kub saħħti minn batni. Ħantik eżempju ieħor. Il-qawwa bniedem jista' jkun qawwi, jkun b'saħħtu fiżiku, u għax hu b'saħħtu jiġi u jifqalek il-bib ta' barra lilek, imma għandu dritt jidħol f'darek. Għandu qawwa, imma m'għandux seta, m'għandux dritt. Imma jekk għandek id-dritt u s-seta, inti m'għandekx għalfejn toqgħod fuq. Għax is-saħħa mhux fik. Is-saħħa jiena nuża biss u neżerċita s-saħħa il-qawwa, mhux il-qawwa, is-seta u l-awtorità ta' dak li għandu l-qawwa kollha. Alleluja, glorja l-Wulej. Qed tifhmuha għalhekk qatt tipprova tiġġieled il-mart u d-demonju bil-qawwa tiegħek. Meta inti l-Kristjan qed jistragilja, qed jitbati fil-battalja spirituali tiegħu, il-kelma propju mhux battalja, it-taqbida. Hemm struggle, hemm naqa' wrestling match. Inti għandek l-awtorità x-xitan ma jerġgħu jitlaq, allura għandek naqa' ta' struggle, għandek naqa' reżistenza għax hu jaf li huwa mitluf, inti tkun taf li x-xitan huwa telef diġà, Mhux qed jitlef jew xi darba ħajtlef diġà huwa telef. Allura inti għalhekk tuża dik is-seta, dik id-dritt
Memsa toqgħod ara rrid nagħmel ġimgħa nsum, rrid nagħmel ġimgħa nitlob. Sum u tlob. Irrid nagħmel ġimgħa mur il-fellowship minn filosofija filgħaxija. Irrid nagħti li tajjeb dak imma dak mhux dak li jagħtik il-qawwa. Jagħtik il-qawwa l-Ispiritu Santu jekk inti għandek patt malla u inti kol m'għandek teżerċita mhux il-qawwa ma l-awtorità. Issa meta nitkellmu fuq il-kelma dominju, għax ma dan is-suġġett hemm suġġetti oħra jgħidulu dominju, dominien, il-kelma dominju ma tnejn flimkien, awtorità u qawwa. Dominien. Però jekk inti timxi fi Kristu, m'għandek bżonn qawwa per se tiegħek, kull m'għandek bżonn l-awtorità u l-qawwa tiġi minnu. Qed tifhmu aħwa? Għalhekk qed il-komandek nies li huma b'saħħithom u jinnaf għandu l-qawwa li lek tiknokaw u jmiddek mal-art. Imma m'għandux dritt u għalhekk jarrestawh. Imma ara pereżempju ġieli nħobb ngħidejna darba kont l-Amerika u konna xi ħbieb u jiena għamilta naqra ta' bulli. Ta' baħrana, naħseb iktar. U għafas naqra l-karozza, għal-gas, u kif dort il-kantiniera nara polizija. U jgħamil li jek. U jina stajt għamil dik, għala. U tajjartu. Kelli għawan għamela dik? Kelli seta. Għandek kem għandek qawwa, jekk m'għandek seta ma tiswa xejn. Jekk m'għandekx awtorità. Mela pulizija m'għandux għalfejn joqgħod għalkemm illum il-ġurnata tant ir-rebellioni gibret li jkollhom jużaw il-qawwa. Imma l-pulizija jekk verament għajna ma magħtina inti l-pulizija tas-saltna. Jiena inti kontra x-xitan m'għandix għalfejn nipprova nuża l-qawwa kemm għandi qawwa jien. Nuża biss l-awtorità. Biss. Issa ħanilkom ħaġa, ħandikom powerful revelation. Iktar ma tkun sottomess lejn dak ta' fuqek Alla u hemm iva x'għandu x'aqsam mas-saltna fordni, li tkun sottomess fordni. Imma iktar ma tkun sottomess lejn dak li huwa fuqek, ħanitkellem għal Alla l'issa biss, inqas tuża qawwa tiegħek. X'jiġifieri? Jiġifieri, the more you submit and yield, iktar ma tkun sottomess lejn Alla u vera mċedi isek li Alla, iktar int tistrieħ. U inqas tistragilja. Ma saqsik ħaġa. Intom li taqraw il-kalma, intom ġili naraw il-Bibja Ġesu jkeċċex jaten. Tajjeb jew le? Ifejja il-morda, kontinwament. Xi darba taraw tistragilja? Issa ħantikom mistoqsija oħra. Hawnhekk ħanitkellem kontra tiegħi u kontra bosta well-meaning Christians. Mhux qed jagħmlu xi sacrilege għax forsi ħadd m'għandhomx ir-revelazzjoni. Mhux qed ngħid li qed jagħmlu xi sacrilege, ġifieri. Però kemm rajt Kristjani jaqbżu jagħmlu show sħiħ. Issa mhux qed ngħidlek għax qed jippruvaw jagħmlu show. Imma tant dej jeżerċitaw qawwa fihom infushom, jaqbżu jaqtu u jiġġebdu u jqattaw xarhom u jċekxku affarijiet. Tidnejlek xi ħaġa kontra tiegħi u kontra tagħna jekk nagħmluha. Qed nuri li mhux qed nopra fil-awtorità, qed nuri fil-qawwa tiegħi. Għaliex? Għax Ġesu Kristu kien jgħidlu oħroġ. Meta polizija jtini xi detenzjoni li taf xemilli? Missa manxie? Zin. Ma għax jiffiġitja, ma għax jaqbas qoddimi. Issa, aqbes u faħħar il-mulej u glorja il-mulej tħalli xejn tirriserva xejn għal meta tmut. Għamel dak kollu issa. Imma meta jiġi biex terżeġer ta' awtorità, ma nebżon xejn minn dak. Kapix? Issa, li tolli leħnek u tkun sod, all right, you have to be firm about it. Meta tuża l-awtorità, you're firm. Sewwa, mhux qed niċċajta, hi, Mr. Manxie, inti importa għandek ċittadini, dak ma importax.
Għatma għallu li jekk ikun idhom li importa ta' jgħilix. Jekk ħajħal saqsini għall-opinjoni, ngħidlu ta' jgħilix. Imma l-awtorità qatt ma saqsik għall-opinjoni, ħuda. Anzi, ħuda ma saqajk la Maltija. Mhux vera? Dik l-awtorità. L-awtorità qatt ma titlob. Thank you, that's better. L-awtorità qatt ma tittallab. L-awtorità dejjem tiddikjara. Dejjem tiddetta. Dik l-awtorità. Ftakar xedna? Il-lezzjoni ta' qabel. Inti qatt ma tiddetta jew tipprova tuħu awtorità jew il-kelma titlob, imma asking or demanding bl-Ingliż. Lil-meaning of God. God is the giver, not the taker. Amen. Imma x-xitan jiġi jisraqlek. Allura inti you have to demand u tuża l-awtorità tiegħek biex jitlaq jitkeċċa u għandek kull awtorità biex tagħmel dan. Amen. Luqa kapitlu 10, malajr. Mela hemmhekk għandna l-ewwel rajna 12, issa ħanaraw il-ħsat huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Tolbu mela l-sid il-ħsat biex jibgħat ħaddiema għal-ħsat tiegħu. Morru araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Issa ħanaqbżu vers 8. F'kull belt li fiha tmorru u jilqawkom kulu dak li jqedulkom qudiemkom u għajdulhom is-saltna ta' Alla wasililkom. Imma l-belt li fiha tidħlu u ma jilqawkom xoħorġu mill-pjazzes tagħha għajdu sat-trab tal-beltkom infarfru minn fuq riġlejna u msomma. Mbagħad imorru. Mela, vers 17. 72 reġgħu lura ferħana jgħidulu 72. Kull 72 kollha, mhux 2 mis-70, 72 kollha kemm huma qalu dal-kliem. Mulej jixjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. Jew inkella joqogħdu għalina minħabba l-awtorità li hemm f'ismek. Jew inkolla tfisser bħal mettilkom nhar l-erba' joqogħdu għalina daqs li kieku qed joqogħdu għalik. Dik tfisser awtorità. Joqogħdu għalina qed jobduna x-xjaten, il-mard jobdina u jitlaq, daqs li kieku bħal ma rajna x-xjaten ġaħwa dik tallimta xi ftit żmien xi sena sentej ilu. Issa jiena inni pentekostali, però anka fost aħwat pentekostali, ħafna m'għandhomx ir-revelazzjoni ta' dan l-awtorità. Number 1 tkollok għarfien f'patt u ħafna mill-Kristjani m'għandhomx dak l-għarfien ta' patt. Isimgħuni. Ħafna pentekostali jħobbu lil Alla u għandhom l-Ispirtu tal-Alla, peress li m'għandhomx l-għarfien jew ir-revelazzjoni ta' din il-verità fil-Bibja, jitolbu b'mod li l-imkien la lill-apostli laqas il-Kristu ma tara jitlob. Lord God, we ask you stretch forth your mighty hand and heal. Lord, we ask you to heal my brother. Oh, Jesus, please set my sister free. Oh, Lord, we thank you that you... Għanna, sena fti. Mux għaxet najja, ta' xinti bada kun ċitat tajja, diġi mux għaxet tajja, imma. Taf limkien ma Kristu tal-apek. Taf limkien ma lebda apostlu tal-apek. U bdejt nirreli din, meta jitolbu hekk, correct, it sounds exciting, sounds... Imma, l-apostli xi darba bdew jgħidu, oh Alla, missu lil dan, għajbu minn hemmhekk, please, mulej, please, fejqu. Naraw xi darba l-apostli jitolbu hekk, come on, għaw xi ħadd indataj. Kif jitolbu? Kif talab Ġesu? It is amazing, meta Alla jibda jtik revelazzjoni tal-iskrittura, men. Boy, it's a different Christianity. Għattifmuni għahwa. Meta xi pulizija li jintom tunu għawnek. Meta tarrastaw il-xaħat, intom tuqdu ċemplu l-ispettur jew il-surġent. Surġent, għandik bat wieħed għadda jarrastax please. Jgħabdu għax. Jgħilek, intom rajdi jew. Safena fien inti għalek pulizija. Għax l-istess autorità li għandina għandak jint għamil xollok.
U ħafna Kristjani minnar ma jirrealizzaw ta' mhumiex well-meaning, ma minna revelazzjoni. Oh God, heal my sister! Lord God, oh God! Oh Lord God, we thank you that you're gonna heal her one day when it's the right timing. It's amazing how much religion there is still in the Pentecostal churches. Baptist churches, they don't pray because they don't believe he doesn't heal. With all due respect. Catholic churches, they don't pray nothing. They pray to Mary. So that's another issue. Manka nis li sejħu suppost Pentekostali. Jitalbu bċertu mod li tgħid, nagħmel min qed jikkopjaw fit-talbaħu. U tibda nduna li m'hemmx revelazzjoni ta' awtorità. Grazzi Ġesu dal-waqt ftit jiem oħra ħajoħroġ il-ktieb l-awtorità tal-kredent bil-Malti. Jekk qatt ma qrajtu bl-Ingliż, jekk tgħidu bl-Ingliż jew bit-Taljan għandna wkoll. Imma qatt ma qrajtu qed is-sena l-Malti ħireġ, aħra ma tmurx il-Mesjaħ, it's powerful. L-awtorità tal-kredent, the believer's authority. Isimgħuha. It-72 reġgħu lura ferħana jgħidu mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina, mhux qed joqogħdu għalik ta' għalina joqogħdu. Kulħadd jgħid ix-xjaten joqogħdu għalija bħalli kieku joqogħdu għal Kristu. Definitely. Obviously. Jekk ta' Kristu, meta inti tkellem, suppost Kristu qed jitkellem. Meta inti xandar il-Vanġelu, inti qed topera daqs li kieku Kristu qed jopera. Amen. Hallelujah. Praise God. Ħankomplu. U għalilhom, iva jiena kont nara li x-xitan jaqab bħal berqa mis-sema, araw tajtkom is-seta. Stom? Awtorità. Li tinfsu fuq is-sriep u l-iskorpjuni u li telbu kull qawwa. Issa dik, smajta di? Sena ftit, mela l-awtorità fi Kristu teleb il-qawwa tad-demonja. Ġifieri anke jekk jgħidu li għax ix-xitan tgħix kemm hu kbir, u għax dik il-belt tgħix kemm fiha xjaten, u għax dik il-muntanja hemm hemmhekk hemm prinċipat kbir. Go and cast it down. Mela jiena għadni żgħir fil-mulej għadni Kristjan żgħir. Anke jekk kun id-difer tas-seba' iż-żgħir tas-sieq tal-ġisem ta' Kristu, ukoll għandek l-awtorità kollha tar-ras. Umbat meta nkeċċhom il-barra nagħmlu export. Amen? Halleluja. Il-Mart tkun qed tkeċċeħ il-barra għax il-Mart huwa parti mis-salta tal-lamijiet. Għalhekk għandek awtorità fuqu. Enta fuq aħwa. Isimgħuni aħwat, kemm hawn minnkom trid fiq? Għandek bżonn il-fejqan fil-ħadija, kolli di. Iqaf itlob l-Alla jfejqek. ħanerġa' ngħidilkom kemm minnkom tridu tfiqu għandkom bżonn fejqan. Kolli di. Ħanerġa' ngħidilek, iqaf fejt l-Alla jfejqek. Ħanamilkom mistoqsija differenti, di tħalli tifhmuni iktar. Għax naf li qed jgħidu mhix qed nifhimha di. Kemm minnkom tixtiequ ssalvaw? Iqaf itlob l-Alla jgħidu jsalvak. Iqaf tgħidlux iktar. Jisi, ħanilkom x'ġara 2000 sen ilu jekk qatt ma smajtu. Madwar 2000 sen ilu liben tal-ħaj, is-sammar ma salibu ma' Jawda, ġim biċċer fuq dak is-salib. Idnub kollu tad-dinja mhux id-tiegħek ta'. Mhux idnub kollu tiegħek, idnub kollu tad-dinja. Tal-passat, tal-preżent, tal-futur, ħadu kollu. Il-mart kollu tad-dinja, mhux il-mart kollu tiegħek u tal-familja tiegħek, il-mart kollu tad-dinja. Ħadu fuqu. U ma baqax isalvak tar il-mulej. Salvazzjoni waħda. Mewt għaw minn darba. Il-komplement dak is-snin law taf x'għamlu? In-nies irċievu is-salvazzjoni. In-nies irċievu il-fejqan. In-nies irċievu l-paċi.
Għax jekk inti ħadek padek, mulej tini l-paċi, meta ġejja? Mulej fejani, meta ġej? Mulej salvani, pli salvani, mux jisa, mux id-right timing. Tidnaqli l-kom moħkom ta' taħt fuq dal-lejla? Anzi senna, għana melkom bil-kontra, ta' fuq taħt. Għaxa minnkom tiġaqja ta' taħt fuq, għana melkom ta' fuq ta'. Jek titis-salva, irċievi is-salvazzjoni. Mux titlob il-Alla salvak, għax Alla tiġa għallek, irrit insalvak ibni. Meta ħassalva ibni? Bintik, meta ħassalva? Irċievi is-salvazzjoni, salva. Amen, mula Iva, nirċievi is-salvazzjoni. Binti, meta ħatfiq? Meta ħatfiq? Taf kemm minn infejjaq ta' kien. Meta ħatfiq? Għax għalu li it's not the timing yet. The timing has been 2000 years. That was the timing for my healing. That was the timing for my salvation. That was the timing for my peace. That was the timing for my forgiveness. The rest, since then, I received. Għanajlukom għahwa. ħafna well-meaning Christians, and I mean well-meaning, għax ma jarawx ma l-ewel taf xejdu? It's not the timing of the Lord yet. Where is that in the Bible? Mela sa ma nimxu mal-Bibja, sa nimxu ma xoħoss il-bnidem. You'll be surprised how many, even in the Christian church, ħafna fil-Knisja Kristjana, minna ma jirrealizzaw, jaqgħu għal ċertu ideali li mhumiex skritturali. Li fit-testament iġġiex imkien fejn xi apostlu talbu għalhom it's not the timing of the Lord yet for you yet. You need to continue to suffer more sickness. Hemm xi passaġġ wieħed hekk fil-Bibja. Mela minn fejn jirġibuhom daw id-dottrini folot. U peress li tinstema religious, ħafna jaċċettawha. Nemmen fit-timing of the Lord, 100%. Imma m'għandu xaqsam qatt xejn la salvazzjoni laqas il-fejqani u l-paċi u l-mafra tiegħek. Timing of the Lord taf xiex, jekk tintaqa' maħda, ma waħda mhux iżżewweġ għal hemm the timing. Jekk timing of the Lord, jekk il-mole qallek ixtri dar, mhux tixtri għal u tagħmel xi nofs miljun dejn, hemm timing. Jekk ġi toħti hawnhekk illum il-mulej, għajli pastor, qed inħoss il-mulej jgħidli mur il-Bible College l-Amerika. Praise the Lord, hallelujah. There's timing. Ma jfissirx għax għala Bible College. ċaħma, għalli Bible College il-mulej. There's timing. Ma fej jidħol is-salvazzjoni, il-fejqan, il-ħelsin. There is no timing. The timing is past. It's time for you to receive. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. It's amazing how ħafna well-meaning jaħasra. Well-meaning ma jkunux kattivi tajja. Imma jisimaw xi ħaġa u mingħajr ma jirrealizzaw jaddottaw teorija u mingħajr ma jafu laqqas jistgħu jsibu skrittura waħda li hija fil-Bibja. Brothers and sisters, I was one of those victims. Jina kont wieħed minn dawk il-vittmi. Il-kol kemm aħna naħseb għax naħseb ħadd ma twilet u sar jaf dawk għallu daqqa waħda titgħallmu. Imma la nitalmu mbagħad għajni tal-moħħ. Amen. Halleluja. Morru fi ktieb issa ta' Mattew. Morru hemmhekk. Mattew kapitlu 8. Qed titalmu xi ħaġa. Halleluja. Kemm minnkom il-lejla fiqtu? Holiday. Kemm il-lejla salvati? Kemm minnkom il-lejla salvati? L-oħrajn, meta ħad salva? Kemm minnkom il-lejla maħfura? Tipax jitlob il-mulej, għafilli, please, mulej, għafilli. Kjun kun jien il-mulej? Skużani, mulej, għaw. Namela għadek. Pa! Dan! ħanurjom kif, brother. Ejla, ħanurjom kif. Dat jgħid li għafilli. Imma ċertu nis mid-dera vera għandhom bżonn biex umu jgħid, ma fħafilli l-mulej, għax għedin xossassa.
Kemm jiklu ħass jaħasra ċertu Kristjani? Għaw xi ħadd qed iħossa lejla. Għax tħossa jew ma tħossix, dak li jgħid Alla huwa l-verità. Għalhekk il-bniedem ġus ma jgħix bil-dak li jara ma dak li jemmen bil-fidi. Halleluja. Matteo, kapitlu 8. Min vers 5. Daħlu Kafarnaum, il-belt ta' Ġesu. U resaq fuq wieħed ċenturini tolbu bħerqa u jgħidlu, Sinjur, id-dar għandi għaddej mixħut, miflux u batut wisq. Għallu Ġesu, niġi jina infejqu. Sinjur għallu, il-ċenturjon, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda int għajd kelma biss. Mhux għamilli qudiesa jew għamilli xi pellegrinaġġ, kelma waħda biss. U l-qaddej tiegħi ifiq. Għax jien ukoll xejt bniedem taħt l-awtorità ta' ħadd ieħor. U jien ngħid u jiena stess għandi soldati taħti. Lil wieħed ngħidlu nitolbok please jekk jogħġbok kif tħossok għandek importat tmur jekk jogħġbok kif tħossok illum tħossok li the right timing importat tmur jekk jogħġbok hekk jgħidlu. Liħor ngħidlu jekk jogħġbok m'intix naqa' biżi importat tiġi please jekk jogħġbok skużani tindejjek ta' ma ħej importat tiġi naqa' jogħġbok insomma sorja tinqajmek u sorni naqilek imma jgħadaq xejn jekk jogħġbok. Xejn. I'm amazed how many Christians don't have this, eh? Taf xejdu? Go. And he has to go. The other way. Come. And he has to come. I'm amazed. U nitgħallem mill-iżbalji tiegħi stess. Kemm ngħidu ħafna affarijiet mimli dubju. Kelma waħda bil-fejdi. Jekk topera verament b'revelazzjoni ta' awtorità. Isma'u. Il-wieħed ngħidlu mur. U jmur. Il-ieħor ngħidlu ejja. U jiġi. U lil-sir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' ħalqu miftuħ mistaġeb. My goodness gracious. Wow. Ġesu minu? Ġesu minu? To be able to amaze God. Ġesu baqa mistaġeb meta sama dan. U qal lil dawk li kienu mixja warajh. Tassew ngħidilkom li fħadd minn Iżrael, jiġifieri fħadd mill-Kristjani. Iżrael poplu tal-Alla. Il-Kristjani huwa l-poplu tal-Alla. Fħadd mill-Kristjani ma sibt fidi bħal din. Bħal din kif? Topera taħt awtorità u iktar ma topera b'revelazzjoni taħt awtorità inqas tajt. Għalhekk eżiż aħwa issimgħuni sew. Kulħadd jgħid li qed nisma'. Kulħadd jgħid mulej, kellimni, il-qadaj tiegħek qed jisma'.
meta nkeċċu xjaten, stop fighting. Because he loves your attention. Stop fighting. Stop looking like you are struggling. You have to make it look easy, because if you're under authority, it's easy. Issa, ċertu nies ikunu taħt awtorità, imma m'għandhomx din l-arfin jew ir-revelazzjoni, allura jagħmluha tidher daqsxejn qisha ġlida. Qed tifhmu? Mhux qed ngħidlek bil-fors għax min jgħajjat ikun fid-dnub jew għax jista' jkun qed jgħix xi ħajja qdisa, ma m'għandux dik ir-revelazzjoni li kull ma jisħaq hija jekk ix-xejtan jibda inta melu trajiet, brada trajiet. Jirvilla d-demonju. Biex qed titħaq? Bejk għax int mitluf. Inta l-lif. Ma tistax tkeċċini. Ella ballu kemm qegħdin sew, thank you Jesus. Oħroġ! Passer nerġgħu nitolbu għax għadu ma ħareġ. Għodu attenti. Because Satan will play you. Tuża l-awtorità u jtiġi boldness ġo fik tal-iljun ta' tribu ta' Ġuda. Imma jekk ħajt miegħek ħallih jgħid miegħek. Jekk jaqa' ħallih jaqa'. Nagħti glorja dejjem lill-Alla. Kulħadd jgħidu nagħtu glorja dejjem lill-Alla. Kemm il-darba keċċejt xjaten f'ħajti min-nies u ġew ta' jattakkawni, nagħti glorja dejjem lill-Alla. U naf il-konfidenza tiegħi ma tiġix minn Gordon Ġammanxie. Imma qatt ma wisni wieħed minnhom. F'sensihom issewni iwa, ma mxajtna le. Għax sensihom bagħad il-ġisem kontra l-ġisem, imma l-ispirtu tad-demonju ma tistax imessni. F'sensihom xi ħadd jiġi ċċalenġjani u jisfidani u jipprova jwaqqani fil-ġisem biex indaqadaqbon. Jenna fun bad ispiċa, l-passer tara, basta jien biex jiflib xabba suppost. Sawa? Imma demonju le. Demonju tal-ħġeb, jina stess ġili tal-ġibt, jasal saw ekkara, jisu hemm xi barrier hekk, barrier hemm dawra madwari. U ngħid, it's amazing, wow, jasal bum, ġum. Jon kella jisu hemm xi hekk, bum, jisu hemm xi ħajt hekk minn dak tal-mima hekk. Amazing, bis-serjetà huwa. Hemm barriera spirituali. Id-demonju ma jistax imissek, il-mard ma għandu l-abda seta' fuqek, halleluja. Inti opera fil-qawwa, fis-saħħa, fil-ħaq ta' Kristu. Li inti ġustifika f'Kristu. My righteousness is not of me. My righteousness is of the King of Kings and the Lord of Lords. Halleluja. Amen. Li kieku jiena nippritka in my righteousness, ħanejdilkom minn xahar forsi nippritka darba. Nas kemm ikolli attakki hawn u issues u attakki madwari, attakki mill-Knisja, attakki mill-medja, attakki mill-Facebook. Kieku jiena nippritka bil-konfidenza għax kemm jiena tajjeb jien, kieku għażi pritka, guest speaker kull darba. Ma meta nasalaw, naf li jena mux bil-pritka, mux meta nasalaw River of Love, meta jena jiġu daw l-attakki, naf li jena rrit nkun sot, jena rest sikur min jien fi Kristu. L-autorità hija biss minn hemm. Biss. Imma jekk tiżbalja, pastor, niftakar li hemm id-dem ta' Kristu. U qabel ma żjema jgħid, mill-inqas, 2000 sena ilu tiġa kien jaf lan iżbalja llum, mela tiġa ħafirili. Ma tidolbux maħfra, għazgon, ngħidlu grazzi mulejn nilqalf maħfra ta' dan nub. Għax jiena you have to understand li mill-punta di vista ta' Alla tiġa ħafirili. Mill-punta di vista tiegħi nirċivija. Allura peress li tiġa ħafirili bil-qudiem li jiena jekk jiena għandnib tu żbalja ngħidlu mulejn grazzi li inti diġa ħfirt li dan għad-dubiet. Iva, jiddispeċini li nadnebt u
Allura, u l-mafra tiġa kienet l-esta għalija. Mux niprofa nwerza unajjat, issa li inti tikpi tħossok ħażin, mux għadnejlek li ma tamel xej, mux bil-forti tamlu, ma li għak tamlu, mux għadnejlek għed tamel xej sagrileġ. Imma fil-sens, ħafna minna ma nirrealizzaw, naqaw fil-ġisem, because we think we have to do it in our own strength. And we do it in his strength. Għattabdu xaħġa għama. Halleluja, gloria l-mulej. Dal għad nispiċċaw. Mela, fejn ma ħankomplu, dan il-ċenturjun. Ġesu baqa mistaġeb meta sama danu għalli l-dawk li konu miexu warajħ. Tassew ngħidilkom li fħat minn Izrael fil-Knisja, minn Izrael jew mill-Knisja ma sib fidi bħal din. Ġifieri ma sibt sena ftit il-kelma fidi, neħħi il-kelma fidi u għamel il-kelma twemmin minn flok. Fħat fil-Knisja ma sibt il-xħat jemmenek. Xemmen li għandu awtorità li kelma waħda biżejjed u seħħ. Jiena ngħidilkom, kemm kom tidu, kemm hawn xi ħadd għandkom xi ħadd id-dar ma jiflaħx wara jdejk, hawn xi ħadd minnkom għandu xi ħadd id-dar ma jiflaħx? It-tifla x'għandha? X'għandu? Gastric flu. ċempillu issa. ċempillu. Min iktar? Għaw xi ħadd ieħor? Inti raġelu, x'għandu? Għandu ċempillu sa. Ħanti ċempillu. Dilmu lej oriji li qabel ma ġejt il-veloċi. Kemm minnkom tennu fil-kelma talla? Li taħdem dejjem. Taħdem dejjem. Għax Pastor Gordon John ma xewwa raġel tajjeb ħafna, mhux vera. Ħażin minix, imma mhux hekk. Ħażin minix. Jiġifieri bniedem, nemmen nimxi fi Kristu, għaddis fi Kristu, imma mela l-konfidenza miex f'Gordon John ma ġej. Konfidenza hija? Battu l-raġel? Min ħajċempel l-ewwel? Mitfi. Mela, ċempillu. Le, sa' seġa, għajdlu, ħanatolbu għalik issa, għajdlu l-pastor ħajbat il-kelma talla fuq issa stess u għadfi. Għajdlu kull ma jgħamil jaw jidu fuq qalbu, ġiri mux jgħadaw dan. F'nofs ta' service. Amen. Għajdlu jpoġġi diħ fuq qalbu issa stess. Alright? Bis-serjetà, qed tismani sieħ bi. Hi Jude! Il-pastor jien. Jude! Hey Jude! Qed inkantalek Jude. Alright? Għajlu jpoġġi diħ fuq is-sidru? Fuq is-sidru? Issa stess, għadna online, għadna fil-kontat. Għatali. Li għed t-ġajta, zgur. Stenna, ħanet talbu għajdlu. Da, għandu fidu kdar minn dak minn daw li talbu, ċifu mal-ewel. Wow, dal-ġen. Mela, għajlu issa stess, għajlu ħatolbu issa stess. Għajlu irċivi, ħaj jismani għajlu. Mela, Jude, irċivi issa stess il-kelma tal-mulej, il-mulej tifejjek issa stess, nikmandaw dik il-gastric flu bil-qawwa ta' Ġesu Kristu biex titlaq minn fuqek, l-Ispiritu Santu jinżel fuqek u issa stess tibda tara differenza immedjata fik u tara l-qawwa tal-mulej, halleluja, il-mulej sejjaħlek, il-mulej għazlek, il-mulej jiridek għalik, halleluja, u l-lejla stess tara l-qawwa tal-mulej anki sa stess waqt li nitkellmu, u għada fil-ħodu tqum komplementa b'saħħtek, halleluja, differenza drastika, f'isem Ġesu Kristu, grazzi mulej li tatek is-saħħa u l-fejqan. Jude, kun infejja, f'isem Ġesu Kristu. Issa stess. Issa saqsiħ għalli jista' jkun, saqsiħ għamil ġak li għetlu. ċid fissa? Leħx, mux għedna għadda bieċa, għeddi, għedna għadda bieċa. Għajala. Hello, Jude.
Hello, brother. All right, ġbejn. Kif qed tħossok issa? Issa tlabna għalik, issa tlabt għalik jien. Kif qed tħossok issa? Kif qed tħossok issa? Aħjar. Amen. Issa ħna tlabna għalik, għada ħat b'saħħtek totali fi Ġesu Kristu. Amen. Għada ħat bomba. Tajjeb ġbejn. Ora qed tħoss differenza sa stess li qed nitolbu għalik, tlabna għalik. Amen. Halleluja. Gloria al-mulej. Narawk, brother, il-mulej qed isejjaħlek, għandna siġġu għalik hawnhekk. All right, ġbejn. God bless you. Ciao. Għandna kollegament ma' min? X'għandha l-mara? Ma temminx bija laqas jien ma nemmen bija, no worry. Hello? Hello? Dijak għalli inti ma temminx fija, vera? Ma uġalik ġbejnak kiridek. Mela, isma, ħanitlop għalik issa stess, u l-mulej ħajfejqek. Issa stess, podġidek fuq sidrek, għax Ġesu jħobbok u ħajfejqek issa stess. Azma, ora, tibżax, ħadmullek issa stess, Karmelina. Amen, mela, kull marit minn għandek li inti tirringrazzja l-mulej biz, dak bis minn għandek. Tajjeb, kapaċi tirringrazzja l-Ġesu? Jimporta tirringrazzja l-Ġesu? Mela, ibda ringrazzja issa stess, fit sekondi, mela, ringrazzja. Mulej, grazzi li jinta tfejja il-Karmelina u fissem Ġesu Kristu, grazzi li tista' tieħu nifs tajjeb mingħajr maskla bil-qawwa tal-isem glorjuż ta' Ġesu. Mulej bħal mal-bat inti l-kelma tijak li l-qaddej ta' ċenturjun nibatu l-kelma glorjuża ta' autorita tijak li l-Karmelina u grazzi mulej issa stess tibda tuħu nifs tajjeb mingħajr maskla. Ibda tuħu nifs issa stess Karmelina. X'inhi? Kif qed tħossok? Ahi. Praise the Lord and thank you. Prej, għed tħossok aħjar, Karmelina? Għaddi bil-moskla, ma jistax. Imma neħħija sa, għal nkunu nafu. Neħħija daqxie. Nistax naħħija għabel jispiċċa. Benna naħra. Għajdni. Mela, Ġesu għadu kif fejqa, kitċek, hu nifs naqra l-ġewwa. Hu nifs il-ġewwa u hu nifs il-barra. Hu nifs il-ġewwa u hu nifs il-barra, u għatara differenza issa stess. Differenza kbira għaddijek. Kif ini? Għatlek għaddi differenza kbira. Għandek differenza kbira. Imma ċaddi, kema għamilt il-maskla, Karmelina! Jiena naqbel miegħek ġbin dak ta' televizjon vera antipatku. U għara ma tmux temmen fih, għax. Għajli hi. Amen, dak qed tinħeles, dak deliverance. Amen. Amen. Karmelina tħossok aħjar. Okay. U xa tħossok aħjar? Hi, fimtek sewwa jiena? Tħossok aħjar, fimtek sewwa? U, qiegħda tħossok aħjar, Karmelina. Ejva. Dak Ġesu ta' fejqek issa stess. Thank you. Amen, għati glorja lil-mulej. God, Amen. Halleluja. Dik ġejja l-fellowship. 100%. Ġejja l-fellowship żgur qed ngħidlek. Manueli, il-mulej magħna. Halleluja, kif inti sieħbi? Meġġuħ. Għadek naqra.
Mela, għandek nerf miġbut għattej li sewa. Ara ħaj release jassa stess. Ara dak il-nerf ħaj release jassa stess. Poġġi dek fuq il-nerf. Grazzi mulej, kull marri minn għandek jina biex tirringrazzja lil mulej jassa stess. Tajjeb? Mela. Ara ġej jassa stess. Ara ġej l-qawwa tal-mulej fuqek. U l-mulej sema tal-btana, nirringrazzjah l-ewwel wieħed. Verament li tal jasal. Amen. Issa, isma'w Manuel, ħanikmanda lill-muskolu tiegħek biex jinħall u jmurlek l-ġieħ issa stess. Ġessu ħajfejqek issa stess. Mela nirringrazzjak mulej li inti qed tmiss il-Manuel issa stess nibbat il-kelma tiegħek b'awtorità assoluta ta' Ġesu Kristu. U nikmanda dak il-muskolu biex jirrilisja issa stess. U Manuel ikun mana infejja jagħti glorja lil mulej u turi inti tjubija u l-glorja tiegħek u l-qawwa tiegħek mal-poplu tiegħek mulej għax int ħaj. Halleluja. Manuel kun infejja. Muskolu nirrilisjak issa stess. Amen. Ringrazzjak mulej, amen mulej, Iva. Kif qed tħossok issa? Jiena nemmen dan kollu mulej. U kif qed tħossok issa? Inħossni mhux ħażin, Iva, inħossni verità li qed ngħid. Qed tħossok differenti ġifieri. Inħossni ħafna tajjeb. U ġifieri qed tara d-differenza dak li qed tgħidli? Iva, qed nara d-differenza. Qed nara d-differenza bis-serjetà. O Ġesu kemm inti kbir, nirringrazzjak mulej. Li smajt it-talb tagħna mulej. Smajt it-talb tal-pastor tagħna mulej, bl-imħabba kbira tiegħek mulej, lejn nazzjon tagħna, lejn il-poplu tiegħek mulej, lejn dak kollha li jħobbuk mulej, Iva mulej. Nirringrazzjak mulej, Iva mulej. Inħossni verament mulej tajjeb. U minn hemm brother, u bda faħħar mulej għax il-uġieħ talaq fi Ġesu Kristu. Bħalissa qiegħed nippassiġġa fil-kamra tas-sodda. Inħossni tajjeb mulej. Halleluja. Nirringrazzjak mulej. Grazzi mulej. Narawk brother, għati glorja lil mulej li jint infejja. Halleluja. Kull ħin u kull moment u kull fejn kun. Amen. Narawk nar l-erba brother tkun hawnhekk magħna ta' testimonjanza. Iva niġi. Amen. Niġi għax inħossni tajjeb. Amen. Aħwa, intom qed tarawhom bajnejkom daw l-affarijiet. Do you understand? And I'm not struggling. Do you know why? Because I'm doing nothing. He has done everything. U diġà għamel kollox. Għandna xi ħadd ieħor. Min hi? It-tifel? Melvin. U sieħbi fejn inti? Kif inti ġbejn? Int meġuħ il-lum ukoll? X'għandek? Meġuħ ħafna fej? L-aksa ta' siqek? Ara ħatmullek l-ġieħ issa stess. Poġġi dek fuq l-aksa. Poġġi dek fuq l-aksa issa stess. Tajjeb, kull marit minn għandek hija ibda ringrazzja l-mulej li inti nfejja issa stess. Mela, fissem Ġesu Kristu, aksa kun infejqa. U ġieħ itlaq issa stess. Grazzi l-Ispiritu Santu għed idur miegħek, l-Ispiritu Santu għed idur ma saqajk, għed ħoss nar issa stess, madwar l-aksa ta' saqajk. U jitlaq l-ġieħ issa stess, fissem Ġesu Kristu, grazzi mulej, li kull uġieħ, kull mart jitlaq u jkollu jmil taħt l-autorita assoluta tas saltna talla u neġunatu li l-gloria mulej tifħir u ringrazzjament għax int ħaj fostna Ġesu. Iċċekja kif inti issa stess, iċċekja. Hello? Mela, qed tismani, iċċekjajt? Iċċaqlaqa. Ejwa. Aħjar, ġifieri? Aħjar. Kemm aħjar, brother? Fimni, ma staġi nċaqlaqa xejn, ġifieri diġà improvjajt naqra mill-ewwel. Mela, ara ħad improvja kompletament, kompli ċaqlaqa. Mela, grazzi mulej Ġesu li inti tfejja
dik l-aqsa kompleta mulej għax dak li inti tibda tagħmlu tajjeb u perfett. Natu glorja mulej għax int ħaj. U grazzi li inti qed tmiss l-aqsa ta' Melvin issa stess. L-uġieħ kollu itlaq f'isem Ġesu Kristu. Ikun infaħħal ismek mulej. Int ħaj, int biss jisħoqlok kull glorja u nur u tifħir. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Iċċekkja issa stess. Aħjara. Diġà aħjar mill-ewwel kont. U kemm aħjar? Minn 1 sa 10 kemm aħjar? Dal-għodu 0 kont, naħseb hija 5 issa. 5. Miċċalli, ma d-għodu xejn, ġifieri sa sija ilu ma stajtx baqas. Issa kif tlab fuqek tħassejtek aħjar? Iva. U l-għara ħiereġ minn ġofija. Lara ħieġ minn praise God. L-aħħar waħda. Kompli ringrazzja l-mulej, faħħar il-mulej, ringrazzjak tal-għadivejek issa stess. Aksa, ikmandak, kun infejja. U ġieħ itlaq, fissem Ġesu. Irċivi glorja mulej. Amen. Amen. Iċċekkja issa stess, dawwara u imxi fuqa, brother. Iċċekkja. Issi għad nimxi minn għal il-krozzi nara. Amen. U ringrazzja l-mulej, ringrazzjak tal-fejqa. Grazzi mulej Ġesu. Kif qed tħossok issa? L-ġieħ talaq? Kważi. Mela, saħada fil-ħodu, l-ġieħ kollu ikun talaq. Amen. Inta tejli kważi talaq. Amen. Kważi talaq. Kull maridek tagħmel wans l-naqta, tirringrazzja biss il-mulej li inti infejja. Amen. Amen. Paċi miegħek nara kada fil-ħodu il-fellowship. Okay. God bless you. Ħajlkom aħwa, għax il-preaching spiċċa demonstration of the word. Meta kont ir-Russja, kienet ġiet waħda li kellna daw meetings u għana ħnitolbu. Ġiet waħda u għarklin inni indur tobba madwar l-Italja u speċjalisti madwar ir-Russja u madwar l-Italja biex ifejquni u ma sax infuq għax għandi problema fil-place platelets xejdulhom tad-dem. Xejdulhom? Platelets tad-dem għarkli. Għattilla tlaq fuqa kienet di, per esempio, aħna dan hawn il-laqa u l-iftar madwar id-dawra. Fi klatim diġu kledi darbit. Għattilla sister ħanilek, id-l-ismani. Għarkli għax ma ħassejt xej, għax ma jkun xaf ġermenta jitkellem. Għattila ħajlek, għattila inti fej, għattila kull marridek tagħmel, għattila min issa. Sal-meeting li jmiss, ridek biss ringrazzja lil mulej li inti fejja. Batet testimonjanza li marret tagħmel check-up fl-isptar u ma sabula l-ebda traċċa ta' mart fija. Bil-kelm bil-awtorità ta' Ġesu. Issa di daret ruxmata professuri u tobba madwar Russja u nefqet ruxmata minn ġida. ħanilkom aħwa, intom ovvjament bħala s-saqat ħarsu lejja għaxin il-pastor. Pero ħanilkom, dan huwa xogħolkom. Titħares lej Kristu, l-konfidenza tiegħi tkun fi Kristu. Il-konfidenza tiegħi mhux fija. Nista' ngħidilkom ħafna affarijiet, però naħseb I showed you rather I just told you today. Aħna ġejna motija awtorità. L-Iskrittura tgħidlek ġagbu 4 vers 7. Issottometti lilek innifsek lejn Alla, iqafflu lix-xitan u jaħrab. Fl-ewwel Pietru 5 tgħidlek li meta l-għadu jiġi jimxi kif jgħidha bil-Malti. Jassess madwarkom bħal il-jun biex jara lil min jibla minnkom tgħidlu hekk. Fil-kuntest dak il-passaġġ tgħidilkom li intom tidu tifqu b'awtorità, tissottomettu lejn l-awtorità, mhux tal-la biss, imma f'dak il-passaġġ jgħidlek inti tissottomettu l-awtorità tal-Knisja għax tgħidilkom żgħażagħ isimgħu il-dawk ta' fuqkom. U mbagħad jgħidlu ifqulu l-xitan li jgħidu jassess madwarkom biex jiblakom. Jekk inti titteżerċita awtorità fuqek, fuq lidek,
fuq iż-żwieġ tiegħek, fuq familtek. Issottometti lilek nifsek lejn l-awtorità divina qaddisa ta' Alla u kun sottomess lejn l-awtorità biex inti timxi f'awtorità. Jekk taqbes postok, ma tkunx obbedjenti, ma tkunx sottomess lejn l-awtorità ta' Alla, you're just going to make the devil a playfield out of you. Meta Alla jgħidlek obdi ifisser ibqa' taħt awtorità dik tfisser. Ta' awtorità ta' Alla u awtorità fil-Knisja. Dik tfisser obdi. Għax jekk ma tobdix tfisser tkun qed tagħti jett u dritt illi għandu biex jopera. U jekk tisbalja, iġri lura malajr lejn id-dem ta' Kristu. U mhux toqgħod, orajt jekk tikpi ma jfiha xejn, tikpi għax kultant anke jien kultant nikpi ma mhux għax din nibt iktar. Nibt għax nibt kontra dak li ħabni li ma jisħoqlux. Għadnu btiegħi nkun naf jew maħfur imma ma jisħoqlux. Għax he is God. Amen. Ejja nbaxxu rasna. Halleluja. Kemm hawn minnkom għandkom bżonn fejqan, għandek xi wġieħ issa stess. Give me some soft music. X'għandek stess? Idejk fejħi. Il-pols. Give me some soft music. Mela, ikmanda dik l-ġieħ issa stess jitlaq. Mulej, grazzi li oħti qed fiq minn dak l-ġieħ fil-pols. Nieħu awtorità u nikkmanda dak l-ġieħ biex jitlaq minn dak il-pols. U nirrilisja fejqan u saħħa fissem Ġesu ta' Nazzaret. Ekk ikun. Eċċekkja. Jekk inti l-lum jgħataw għall-ewwel darba u tgħidli pastor, jiena rrid nesperjenza l-Kristu, irrid nagħti ħajti lil Ġesu Kristu llum għall-ewwel darba. Kont fid-dnub, kont fil-ħażen, żvijajt, żbaljajt, u llum irrid nindem u ndullu il-mulej. Jekk dal-persuna jgħant illum tagħti ħajtek verament il-Kristu għal idejk, hawn xi ħadd illum jixtieq jagħti ħajti lill-Kristu. Hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu. Dak li rajt bajnejk illum huwa mhux magic ta' ma tmux tgħidlu xi magic ta' tinsultax l-Ispiritu Santu. Dak huwa s-saltna tal-la topera bil-fejdi. B'awtorità li ġiet mogħtija lilek f'isem ta' Ġesu. Halleluja. Għaw xaħat illum għall-ewwel darba li tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Għaw xaħat. Għaw xaħat li inti tgħid li pastor nixtieq nindem għal żvajjajt mill-mulej, nixtieq nerġa' niġi lura kif kont mal-mulej ħuġġiġa nar. Għaw xaħat illum hawn. Halleluja. Ejja nqumu. Jekk int għandek bżonn fejqan u għadek ma rajtx il-fejqan, inżel hawnhekk issa stess, ħajtolbu magħkom. Halleluja. Kulħadd jgħid it-talba warajja sa stess. Misser qadis, grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Li fih hemm il-milja tad-divinità sħiħa. Ġesu, grazzi li inti tajtni awtorità assoluta fuq din l-art, fuq il-mart, fuq id-demonji u fuq is-salna tad-lamijiet. Grazzi li jien maħfur minn dinubeti, maħsul bid-dem mażiż ta' Ġesu. Mulej qaddis, grazzi ta' dan il-talim ta' saltna li jiena nista' nimxi f'awtorità hekk kif jien ukoll nimxi taħt awtorità. Nagħtik grazzja mulej, nagħtik glorja mulej, naħfel il-ninwaġġani, naħfer il-mulimi kull min offendini u insultani naħfrilhom ulej. Marri ċejn minn tal-għadu ġofija. L-għadu mandu lebda djett seta jew dritt fuqi għaxin kompletament, spiritualment, mentalment u fizikament jiena ta' Ġesu Kristu. Għal glorja tiegħek missir. Halleluja. Ringrazzjaw il-mulej. Gloria lil-mulej. Għaw xaħat ieħor għandu bżonn talb. Jekk għandek bżonn talb għal xi ħaġa. Għaw xaħat għandu bżonn talb? Halleluja. Għallilu, brother, għallilu. Tistgħu taqtaw il-YouTube, please. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
X'għandek?